Nilqakom għal programm Mit-sena minn Fatima, programm li huwa mtella minni Fader Hayden fl-okkażjoni taċ-ċentinarju tad-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima. F'dawn il-programmi qegħdin nitkellmu dwar il-messaġġ tal-Madonna f'dawn id-diritt u kif nistgħu ngħixuhom fil-ħajja tagħna llum. Fir-riflessjoni tagħna llum eżistijaj dwar id-diritt tal-Madonna ġewwa Fatima, se nibda naqra bil-kummentarju teoloġiku partijiet minnu mhux kollu kemm hu miktub mill-Kardinal Ratzinger, allura l-Papa Emeritu, dwar it-tielet sigriet ta' Fatima. Ħanerġa' naqra it-tielet sigriet rajtu l-aħħar darba imma biex min qed isegwi issa u jisma' li spjega ikun jista' ikollu l-affarijiet ċari quddiem għajnejh. Ħanikteb x'qalet Sor Luċija l-ewwel fuq it-tielet sigriet meta qed tirrakkuntaha. Wara żewġ partijiet li ġa fis-sirt fuq in-naħa ta' xellug tal-Madonna u ftit il fuq ukoll rajna anġlu b'xabla bin-nar ħireġ minna fidu x-xellugija. Malli ixejjira bdew ħerġin ilsna tan-nar li deru li qishom ser jagħmlu lid-dinja ħoġġiġa waħda. Iżda dawn bdew jintfew hekk kif bdew jaħbtu maddija qawwija li bdiet ħirġa minn id il-leminija tal-Madonna. Waqt li ponta jgħidu l-leminija lejn id-dinja, l-anġlu qajjad bleħenoli penitenza, penitenza, penitenza. U aħna rajna ġodaw l-qawwi li Alla xi ħaġa li kif jidru n-nies meta jgħaddu minn quddiem mira, isqof libes l-abjad darilna li kien il-Papa. Isfqijiet oħra, assisin irġiel u nisa reliġjużi kienu telgħin muntanja wieqfa li fuq il-quċċata tagħha kien hemm salib kbir magħmul minn skuk tal-balluta tas-sufra. Bis-sufra dam waħla, xkatlat goff kollu xtur. Qabel ma wasal hemm il-Papa nofsu jirtotu jitsappab miġruħu mnikket, għadda minn ġobelt kbira mġarfa jitlob għall-erwieħ tal-itzma li ltaqa' magħhom fi triqtu. Darba laħaq il-quċċata rkubtejh f'siq, is-salib il-kbir ġie maqtul minn grupp ta' soldati li sparawlu bullets u fleġeġ. U bl-istess mod mietu wieħed wara l-ieħor, waħda wara l-oħra l-isfqijiet il-qassisin l-irġiel u n-nisa reliġjużi u bosta lajċi ta' pożizzjonijiet u karigi differenti. Taħt iż-żewġ dirgħajn tas-salib kien hemm żewġ anġli kull wieħed b'sasla tal-kristall f'idu, li fihom bdew jiġbru d-dmija tal-martri u bl-asperġes ibixxu l-istess dmija fuq l-erwieħ li kienu fi triqthom lejn Alla. Il-Kardinal Josef Ratzinger meta jikteb eżistijaj interpretazzjoni kif jgħiduha tentattiva biex ifisser dan it-tielet sigriet ta' Fatima, jibda bil jikteb hekk. L-ewwel u t-tieni parti tas-sigriet ta' Fatima ġa saru ħafna diskussjonijiet fuqhom u għaldaqstant m'hemmx għalfejn nerġgħu nitkellmu dwarhom hawnhekk. Nixtieq imma nagħti daqqatajn ħafifa lejn punt interessanti. Għal mument wieħed terribbli, it-tfal kellhom dera tal-infern. Huma raw il-waqgħa tal-irwieħ tal-imsejkna mid-inbin. U wara ġew marfa li x'kellhom dak il-mument terribbli biex jisalvaw l-irwieħ. Biex juru triq tas-salvazzjoni. Hawnhekk jiġu f'moħħi l-ewwel kelmiet tal-ewwel ittra ta' San Pietru. Waqt li tiksbu l-frott tal-fidi tagħkom li hu s-salvazzjoni ta' ruħkom. Biex jintlaħaq dan il-għan it-triqija b'sorpriża għal poplu Anglo-Sassinu u tad-dinja ta' kultura Ġermaniża, devozzjoni lill-qalb Immakulata ta' Marija. Dan nistgħu nfissruh b'kumment qasir. Fl-ilsien Bibliku il-qalb tfisser iċ-ċentru tal-ħajja umana, il-punt fejn ir-raġuni, it-temperament u s-sensitività jiltaqgħu, fejn il-bniedem isib l-unità tiegħu, il-ħaġa waħda tiegħu innifsu u l-orjentazzjoni ġewwinija tiegħu. Skont San Mattew f'kapitlu 5 vers 8, il-qalb immakulata hija qalb li bil-grazzja ta' ikun irnexxiela tagħmel l-unità ġewwinija tagħha perfetta u għaldaqstant tara lil Alla. Li tkun devot lejn il-qalb immakulata ta' Marija
jikteb il-Kardinal Joseph Ratzinger, għaldaqstant ifisser li tħaddan l-attitudni l-imġiba ta' din il-qalb, qalb li tagħmel il-fijat ikun li trid int, il-qalba tal-ħajja ta' dak li jkun. Ikun hemm ma jaqbilx nimpoġġu mezz uman bejna u bejn Alla. Imma mbagħad niftakru li Pawlu ma qatx jaħsibha darbtejn biex jgħid il-komunitajiet tiegħu. Bil-qawwa kollha nitlobkom ixbħu lili. Naraw li San Pawlu jagħmel dan, Kardinal Ratzinger jagħmel ir-referenza l-ewwel littra ta' San Pawlu l-Korintin kapitlu 4 vers 16, littra l-Filippin kapitlu 3 vers 17, l-ewwel littra t-Tessalonkin kapitlu 1 vers 6, it-tieni ittra lit-Tessalonkin kapitlu 3 versi 7 u 9. Fl-Apostlu huma setu jaraw konkretament xi tfisser timxi wara Kristu. Imma matul iż-żminijiet minant min qatt aħna nistgħu nitalmu aħjar jekk mhux minant il-Mulej. Issa niġu għat-tielet parti tas-Sigriet ta' Fatima li għall-ewwel darba qed jiġi pubblikat sħiħ. Kif inhu ċar mid-dokumenti ppreżentat hawn, l-interpretazzjoni tal-Kardinal Sodano ippreżentata fl-istqarrija ta' 13 ta' Mejju kienet ġiet moddija l-ewwel personalment lis-Sor Luċija li min-naħa tagħha wieġbet li jkellha d-dera u mhux l-interpretazzjoni tagħha. Għalija l-interpretazzjoni ma kienitx tal-Viżjonarju imma tal-Knisja. Madankollu wara li qrat dak li qal il-Kardinal Sodano, nfakkarkom li dak li qal il-Kardinal Sodano jiena rajtulkom fl-aħħar programm ta' dawn is-serje ta' programmi fuq Fatima, itħoss li din l-interpretazzjoni taqbel ħafna mal-esperjenza li ġarbet u li min-naħa tagħha itħoss li l-interpretazzjoni hija tajba. Min-naħa tagħna b'dan li qed nikdbu ser nippruvaw nidħlu aktar fil-fond fejn tidħol din l-interpretazzjoni fuq il-bażi ta' prinċipji li diġà ippreżentajna. Biex jisalvaw l-erwieħ huma t-tliet kelmiet li nistgħu nqisuhom bħala l-bażi tal-ewwel u t-tieni parti tas-sigriet. Fil-waqt li għat-tielet parti hija lajta jew karba li tinstema' 3 darbiet: penitenza, penitenza, penitenza. Hawnhekk jiġi f'moħħna il-bidu tal-Evanġelju li jgħid: iż-żmien huwa mitmum, is-saltna Alla waslet, indmu u emnu fil-bxara tajba. Kliem Ġesu fil-Evanġelju skont San Mark, kapitlu 1, vers 15. Biex wieħed jifhem is-sinjali ta' żmien, wieħed irid jaċċetta l-urġenza tal-penitenza, tal-konverżjoni, tal-fidi. Din hija r-risposta tajba għal dan il-mument storiku karatterizzat bil-perikli kbar imsemmija fl-immaġni xbijat li ġew ippreżentati waqt id-dera. Nixtieq nżid xi ħaġa li qed niftakar fl-laqgħa li kelli ma' Sor Luċija qaltli li kienet qed tħoss aktar ċar li l-għan tad-deriet kollha kien biex jgħinu lin-nies jikbru bis-sħiħ fil-fidi, fit-tama u fl-imħabba. Dak kollu li għaddew minnu kien għal dan il-għan. Issa jew neżaminaw aktar mill-qrib biċċa biċċa l-immaġni ġbijat. L-anġlu bix-xabla tħeġġeġ fuq ix-xelluk ta' Alla tfakkarna fl-immaġni tali fil-ktieb tal-Apokalissi. Dan jirrappreżenta t-teddida tal-ġudizzju fuq id-dinja. Illum il-prospett li d-dinja tista' tispiċċa rmiet minn baħar ta' nar mhix xi ħaġa fantastika.
il-bniedem innifsu bl-invenzjonijiet tiegħu ħoloq din ix-xabla tħaġġeġ. Il-viżjoni mbagħad turina l-qawwa li toħodha kontra din il-qawwa qerrieda. Id-dija qawwija t'Omm Alla u li minn dan b'ċertu mod toħroġ lajta għall penitenza. B'dan il-mod l-importanza tal-ħelsien tal-bniedem joħroġ ċara. Fil-fatt il-futur jista' jitbiddel u l-immaġin li raw tfal mhux bħal meta naraw xi silta minn xi film li ser ikun għall-wiri u jrid jintwera kif ħareġ mingħand min ipproduċih. U żgur li l-hawn ewlieni tal-viżjoni hu biex jippreżentanna l-ħelsien u biex imexxi lill-istess ħelsien f'direzzjoni pożittiva. L-għan tal-viżjoni, kompli jikteb il-Kardinal Ratzinger, mhuwiex biex jurina xi film ta' xi futur li bl-ebda mod ma jista' jitbiddel. It-tifsira kontra. L-għanu biex jiġbor u jaqqat il-qawwiet tal-bidla fid-direzzjoni tajba. Għaldaqstant għandna nwarbu kull tifsira fatalistika li qiesna ma nistgħu nagħmlu xejn għaliex għalhekk iddestinati. Tas-sigriet. Bħal meta smajna li dak li rid joqtol lill-Papa fit-13 ta' Mejju tal-1981 kien sempliċiment strument tal-pjan divini mexxi mill-Providenza u ma kienx ħieles li ma jwettaqx dak li fil-fatt tagħmel. Hemm ħafna affarijiet oħra li bosta jsemmu li huma ddestinati li nisimgħu dwarhom kuljum. Anzi, l-viżjoni d-dera titkellem dwar perikli u kif nistgħu insalvaw minnhom. Naqaf hawnhekk is-sistieda boħra nkompli naqra dal-kummentarju tal-Kardinal Ratzinger hekk illi bil-mod il-mod se jkompli ifissrinna it-tielet sigriet ta' Fatima u nħoss li jekk Luċija stess ħallit fidejn il-Knisja m'għandniex nippruvaw nfissru dat tielet sigriet mod differenti milli kif diġà fissritunna il-Knisja. Waqt li nirringrazzjakom tal-li segwejtu dan il-programm mit-sena minn Fatima, ejjew nagħlqu flimkien dan il-mument li kellna b'talba li hija marbuta mad-deritt ta' Fatima, talba li tpoġġi lil Ġesu fiċ-ċentru ta' kollox. Nitolbu flimkien. Trinità qaddisa nadurawk. Alla tagħna inħobbuk fis-sagrament imqaddes. Il-Mulej jagħtikom islem.